Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġeja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa li jilmulej ħejja għari. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajb. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Nroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għammiltna u li tiddawl. Għamel li għattizjet ma jaħkmumna dlamijiet tal-ħazen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Ġurnata waħda Eliżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod Maranja u din ġelitu joqgħod jikol għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm kien idur għal għandha biex jikol hemm. U hi qalet lil żewġa: Ara, jien żgura li dan ir-raġel li għaddi għandna sikwiet u raġel qaddis ta' Alla. Ħantellawlu orfa fuq is-setaħ u nqedulu fiha sodda, mejda, siġġu u mnara, u meta jgħaddi għandna ikun jista' jidħol fiha. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fl-orfa u raqat hemm. U Eliżew qal lil Ġeħażi l-qaddej tiegħu: X'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu: Ja ħasra m'għandix tfal u żewġa xieħ. U wieġbu: Sejħilha. U dak sejħilha u ġiet fil-bieb. U Eliżew qalilha: Bħal dan iż-żmien sena int tkun tħadden iben. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla sar risponsorjali. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni, ngħidu flimkien: it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fomm il-fedeltà tiegħek. Għax jien għedt, tjubitek tibqa' sieħa l dejjem. Ħasmawiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek, ngħidu flimkien: it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħid bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu, ngħidu flimkien: it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax int il-foħrija tal-qawwa tagħhom. Għal tjubitek nerfgħu rasna fl-għoli. Għax int il-mulej, it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael, is-Sultan tagħna, ngħidu flimkien: it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida.
Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu u li miet darba għal dejjem għad-dnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Intom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: min iħobb lil missieru jew l-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibni jew il-bintu iżjed minni ma jistħoqlux ikun tiegħi. U min ma jerfax salibu jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib il-ħajtu jitlifa u min jitlef lil-ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta xu profeta ħlas ta' profeta jieħu u min jilqa bniedem ġust ta' xu ġust ħlas ta' wieħed ġust jieħu. Kull min jagħti imqar tazza ilma friska lil xi ħadd minn dawn iż-żgħar għax hu dixxiplu tiegħi tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Żgur li dan il-Vanġelu eżies. Nistgħu naħsbu li huwa xi Vanġelu qiebes. Imma fil-verità din hija l-ħajja ta' Ġesu. Dak li qed jgħidilna Ġesu l-ewwel qabel kollox għexu hu. Din kienet ħajtu. Li ma jfittix dak li hu tiegħu. Jien ma ġejġ biex inkun moqdi, iżda biex naqdi u biex nagħti ħajti għal kotra. Din hija il-loġika, il-mentalità tal-mulej. Li mhijiex il-mentalità tad-dinja. Il-mentalità tad-dinja tgħidlek tħarix lejn ħadd ieħor. L-ewwel int, it-tieni int, it-tielet int. U jekk forsi jibqa' xi ħaġa. Il-mentalità tad-dinja tgħidlek int iċ-ċentru tal-univers. Kollox idur miegħek. Mela aħseb għal rasek. Il-mulej Ġesu qed jgħidilna min isib il-ħajtu jitlifa u min jitlef il-ħajtu isiba. Min jilqa profeta ħlas ta' profeta jieħu. Min jilqa bniedem ġust ħlas ta' bniedem ġust jieħu. Xi fisser dawn is-sentenzi kollha eżies? L-ewwel qabel kollox jeħtieġ nagħmlu mistoqsija importanti. Min għandu l-ewwel post fil-ħajja tiegħi? Fil-fond ta' qalbi min hemm
Alla jew jien. Jekk imma allura dawn is-sentenzi nemnuhom u narawhom verament realtà li jwittulna triq għal kuntentezza, għal paċi vera. Jekk hemm jien fin-nofs, allura nintebaħ li jiena t-triq tal-kuntentezza minna ħansi jibaqat. Għax dejjem irrid iżjed. Għax ma nizlaqat kontent. Ma nafx li baħtux. Bil-ġrajja sabiħa li qrajna tal-profeta Eliżew fl-ewwel qari. Intom taħsbu li llum għadna nirraġunaw kif irraġunat din il-mara fqira. Araw ftit ċamlet tafux. Leqed f'dara bniedem il-profeta, sal-kelma profeta huwa dak li jwassal mhux il-kelma tiegħu imma l-kelma ta' min batu, il-kelma ta' Alla. Rad f'dan il-bniedem bniedem tajjeb, bniedem ġust, bniedem li għandu kelma ta' vera li min jilqaħħa timlilu l-qalbu. U kif tirraġuna din? Mhux biżżejjed li jiena nilqgħu f'dari u tmur fuq żewġa u tgħidlu ejja ħanibnulu kamra. U din il-kamra nagħtuh kollox, nagħtuh sodda, nagħtuh mejda, nagħtuh siġġu, dak kollu li huwa utli biex meta jiġi għandu il-kamra tiegħu. Illum kif nirraġunaw? Illum nirraġuna ejwa ibni. Imma flok dar ipprova tella blokka flettijiet ħalli inti tigwadanja, ħalli taqbes, ħalli tgħaddi l-ħaddieħor, aħtaf żejt. U maħniex nindunaw li qegħdin nifgaw lilna nfusna. Hawnhekk hija l-kelma għażjes min jitlef ħajtu isiba. Jekk jien ma nagħtix każ l-egoiżmu tiegħi, ma nħallix l-egoiżmu tiegħi jirbaħni, allura jiena ħansib il-ħajti. Ħansemmi eżempju ieħor sempliċi fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm familji hawn minħabba nuqqas ta' ftehim mifrudin minn xulxin minħabba ftit wirt. Minħabba biċċa art, minħabba ftit flus. L-ewwel kontu grupp sabiħ ta' aħwa bil-familji tagħhom, tiftehmu, toħorġu ma' xulxin, tiklu ma' xulxin, imbagħad daħal l-imbierek wirt u feridna, kissirna. Wieħed iqasqas fuq l-ieħor, wieħed irrabjat fuq l-ieħor, wieħed ma jridx jara lill-ieħor, għax dak ħad li jekk, għax dak seraqni jekk, għax dak irid kollox tiegħu. Intom x'tintebħu li dawn l-affarijiet qegħdin jitilfulna iż-sbuħija tal-ħajja. Altru li hija vera dis-sentenza tal-Mulej Ġesu. Imma l-kontrarju, meta jien nibna ħajti fuq il-kelma ta' Ġesu u l-Mulej Ġesu qed jgħid li taħsibx fuqek innifsek, dak lilek jiġi moti. Imma ħara lill-ieħor, għejn lill-ieħor, wieżen lill-ieħor, wieżnu lil xulxin. Għejnu lil xulxin, taħtfux, tisirqux lil xulxin. Intom araw ftejt eżies. Araw ftejt, qegħdin anke fl-istaġun tal-festi, kulħadd iparla. Araw ftejt min irid isir sinjur, kemm droga tkun tiġri f'dawn il-festi, f'dawn il-parties li jsiru fis-sajf. U min qed jistana? Qed jistanaw 4 kbarat, 4 tirjus, u qegħdin ikissru
tant ħajjiet ta' żgħażagħ u mal-ħajja ta' żagħżugħ hemm il-ħajja u l-paċi tal-familja tiegħu. Taħsbu li din hija ħajja eżies. Min irid jerfa' ħajtu, min irid jimxi warajja, jerfa' salibu. Kemm qegħdin inkunu mqarqa eżies. Li żgħażagħ tagħna li tfal tagħna qegħdin nippreżentawlhom, nippruvaw nippreżentawlhom ħajja li mhix reali. Qegħdin nippruvaw intambrulhom ġo moħħhom li l-ħajja m'hemmx slaleb, m'hemmx problemi, m'hemmx inkwiet. Li l-ħajja hija dejjem għan-niżla m'hemmx tela. U naħbulhom ir-realtà. Għax il-ħajja tfisser dik li tara fuq il-mezzi soċjali, fuq it-televiżjoni. Imma mbagħad jiġri xi ħabtu wiċċhom mar-realtà jintebħu u jgħidulek imma din mhix il-ħajja li jiena qed infittex. Din mhux il-ħajja li jintom għedtuli, tħaktu bija. Mela l-ħajja m'għandix skop. Mbagħad nisemgħu b'tant imwiet u nisemgħu kemm id-depressjoni qed tikber fostna. Kemm in-nuqqas ta' ferħ veru qiegħed jinħass. Li terfa' salibek eżies mhux veru huwa kastik, imma huwa turija ta' imħabba. Intom irriflettu ftit intom ġenituri. Kapaċi tgħoddu minn kemm il-jieli għamiltum qajmejn meta xi ħadd minn uliedkom jew martek jew żewġek kienu morda jew kienu l-isptar. Kapaċi tgħoddu minn kemm ċaħdiet għamiltu fil-ħajja tagħkom għax tħobbu. Iva eżies, l-imħabba vera u sinċira iġġalna immutu għalina nfusna biex ninataw l-oħrajn. U meta jien ninata l-oħrajn, jiena nakkwista lill-ieħor u mhux ninfiret mill-ieħor u mhux inkisser l-ieħor. Din hija l-verità tal-fidi tagħna fi Kristu. Ejjew nitolbu l-Mulej eżies jiftħilna moħħna u qalbna. Jagħmilna nies li lesti li nilqgħu l-xulxin għax inħobbu l-xulxin, għax nirrispettaw l-xulxin. Jagħmilna nies li kapaċi nirbħu fuq l-egoiżmu tagħna. Għaliex il-paċi vera insibuha biss meta qalbna niftħuha għalih. U jekk jien irnexxieli niftaħ qalbi għalih, allura wkoll ħanasal biex niftħu qalbna għal xulxejn. Għax meta jien naħseb għalija biss mingħajr ma nittendi, inkun qiegħed nibni iċ-ċella tiegħi innifsi. Qed impoġġi barrieri u ninagħlaq fid-dalma tal-egoiżmu tiegħi. U dan il-Mulej ma jixtieqniex li aħna nġarbuh. Ma ninsewx l-eżempju tal-Mulej Ġesu. Ma qatx ifittex tiegħu li hu daqsalla, imma tneżża minn kollox. Sar bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub u ta' ħajtu fuq salib għalina. Bekk akkwistana, bekk urina mħabtu. Jalla aħna wkoll nkunu kapaċi bis-sagrifiċċji biċ-ċaħdiet tagħna, nkunu kapaċi ngħixu bejnietna il-vera imħabba li tingħata u mhux titkejjel minn kemm ħa tikseb, imma l-imħabba titkejjel minn kemm tagħti.
nispiċċa b'sentenza ta' wieħed kittieb u li kiteb hekk: fil-ħajja dak kollu li inti ġemma u li tiġbor għalejk kollu tħallih warajk. Tieħu miegħek biss dak li inti tajt lill-oħrajn u mhux dak li inti ġemmajt għalik. Jew tiesies nistqarru bil-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħala jissema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fahom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew tiesies nintebħu li t-tieba tal-mulej hija bla qies magħna, u għalhekk fiduċja nresqu it-talbit tagħna u taħutna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek, sostnija b'aktar ħaddiema li dejjem huma lesti li jwasslu l-kelma tiegħek lil kull bniedem. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tad-dinja, għamel li huma jarfu li s-seta li ġiet mogħtija lilhom mhijiex qiegħda biex jaħkmu, iżda biex jaħdmu għal paċi dejjima fost il-popli kollha. Nitolbu għal ħutna l-morda u dawk il-persuni li bimħabba qegħdin iduru bihom sabiex dejjem isibu fil-kelma tiegħek il-qawwa u l-faraġġ. Nitolbu għalina il-koll ninġbarna hawn biex nilqgħu u nisemgħu il-kelma tiegħek biex imqawwija minn kelmtek narfu nerfu salibna kuljum u nimxu warajk. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla ta' dejjem ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u qawwina fil-mixja tagħna warajk bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla intoġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek
biex jatuna il-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għal glorja tiegħek bla qies, inti twieżel lilna bnedmin dajfa, tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk inti tader u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr dan id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati jarina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub b'imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-jena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbuk mulej li nieħdu il-ruħ bil-vitma qaddisa li joffrejnilek u li bija tqarbilna. Ħalli naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u namlu frott li qatt ma jintem bi Kristu siedna. Nixtieqek inħeġġiġkom biex minu f'saħħtu illum imur jagħti id-demm. Bħalissa fl-isptarijiet tagħna ir-riżorsa tad-demm hija baxxa. Koll qegħdin nisimgħu tant disgrazzi li qegħdin isiru anke fit-traffiku u għalhekk hemmhekk jintalab li jingħata ħafna demm il dawk li jkorru. U għalhekk inħeġġiġkom biex minu f'saħħtu dalgħodu għandu ċans sassija ta' wara nofsinhar imur il-berġa tax-Xewkija u jagħti id-demm. Tinsewx sintendi tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna